F'Mejju tal-2008 xahar wara l-aħħar elezzjoni ġenerali, il-membri tal-Kabinet ħadu deċiżjoni li jżidu s-salarju tagħhom. Iż-żieda kienet tammont tal €500 fil-ġimgħa. Din iż-żieda ingħatat bla ma tħabbret pubblikament u mingħajr ma kien informati l-Parlament. Id-dettalji dwar din iż-żieda bdew ħirġin biss lejn tmiem l-2010. Mid-dikjarazzjonijiet tal-assi li bħal dażmin ta' kull sena jippreżentaw fil-Parlament jirriżulta li dħul tal-Prim Ministru Lorenz Gonzi u tal-membri tal-Kabinet mill-aħħar elezzjoni ġenerali sas-sena l-oħra kien jammonta għal €5 miljun. L-iktar membru tal-Kabinet illi dikjara dħul huwa l-Ministru Mario De Marco li fuq medda ta' 4 snin li dikjara illi daħħal €900,000. 6 membri tal-Kabinet jiddikjaraw dħul minn sorsi oħra parti x-xogħol politiku tagħhom. Tonio Borg ġew Kassar jiddikjaraw dħul mill-Università. Dolores Cristina tiddikjara dħul minn pensjoni. Carmelo Messud Bonnici jiddikjara dħul mill-Università u mill-Uffiċċju Legali. Mario De Marco jiddikjara dħul mill-Università, mill-Uffiċċju Legali u minn numru ta' kirjiet. Jason Azzopardi min-naħa tiegħu jiddikjara wkoll dħul mill-Uffiċċju Legali.